Interesante. Has the Prime Minister came yet? No. Prime Minister came yet? I don't know. Last minute came Not yet? yet. Not yet. واحدة ظهرت من داخل جاي كانت صغار عندهم
tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Uti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nisqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna fil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Għammel mulej li l-Ispirtu Santu d-difensur li ġej minnek idawlilna moħħna u jwassal lil kulħadd tal-verità. Kif wedna ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u li miegħek jgħixu jissalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Fit-talb kollu tagħkom jitolbu u uru lil Alla xi jkollkom bżonn u iżu ħajr. U slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem. Iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija ħuti f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu aħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, Salm 71-10. Fik mulej jinnisken ma jkolli qatt għax ninfixel.
Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Għal-ġustizzja tiegħek salvani u ħarisni. Għatini widen u fittex eħlisni. Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Kun sur ta' kennalija intwet li tiġi dejjem is-salvani. Għax blata u fortizza int għalija. Alla tiegħi ħarisni minit il-ħażin, minit il-qarriq u l-kiefer. Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Għax inti, Sidi, it-tama tiegħi, mulej inti il-fiduċja tiegħi sa minn żożiti. Fuqek serraħt sa minn twelidi, sa minn ġu fommi inti ħatni. Inti dejjem it-tifħir tiegħi. Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Ħafna huma l-istaġbu bija, iżda inti l-ken qawwi tiegħi. Mimli fommi b'tifħirek u b'sebħek il-jum kollu. Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Twarabnix meta nasal għax-xuħija, titlaqnix meta tħallini saħħi. Fik mulej jinnisken mar kolli qatt għax ninfixel. Min jisma' dan klimi isir jixbaħ lill-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smewwiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewwiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej mulej. Mhux f'ismek ħabbarna aħna u mhux f'ismek keċċejna xjaten u f'ismek għamilna ħafna mirakli. Imma jien ngħidilkom lilkom qatt ma kont nafkom. U warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisien tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien, isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej.
Illum ninsabu miġbura biex nitolbu id-dawl tal-Ispirtu Santu fuq dawk li il-poplu fdalhom ir-responsabilità għolja li jmexxu l-pajjiżna. Din iċ-ċelebrazzjoni mhix sempliċement tradizzjoni li takkumpanja l-ftuħ ta' leġislatura ġdida. Qabel kollox hija espressjoni tal-għarfien li kull awtorità umana hi kemm hi importanti tibqa' limitata jekk ma tkunx mejjuna mill-mulej, imdawla mill-erf, immexxija mill-verità u ispirata minn impenn sinċir lejn il-ġid komuni. L-Ispirtu Santu huwa l-Ispirtu li jagħti l-erf il-dawk li fuqhom qiegħda ir-responsabilità tal-ħajja pubblika biex jarfu li l-isfidi li naffaċċjaw ma jistgħux jiġu solvuti biss permezz ta' kapaċitajiet tekniċi jew amministrattivi, ma jeħtieġu viżjoni morali, kuraġġ tal-kuxjenza u rispett profond li d-dinjità ta' kull persuna. U b'dal mod li jkunu qed jibnu nazzjon baqal fuq sisin sodi, fuq il-blat, mhux fuq ir-ramel, kif smajna fl-Evanġelju. Għalhekk illum nitolbu mod speċjali għal governanza immexxija mill-valuri tal-onestà, tal-integrità u tal-kontabilità. Il-ħajja pubblika ma tistax tifjorixxi fejn il-qerq isir aċċettabbli jew fejn l-interess personali jieħu post il-ġid komuni. Iċ-ċittadini jistennew li r-rappreżentanti tagħhom ikunu sinċira fil-kelma, trasparenti fl-għamil u responsabbli fl-eżerċizzju tal-awtorità tagħhom. L-integrità hija l-koerenza bejn dak li wieħed jgħid u dak li jagħmel. Hija l-kuraġġ li tagħmel dak li hu sewwa anki meta ma jkunx popolari. Hija l-fedeltà li l-kuxjenza anki meta jkun hemm pressjonijiet biex wieħed jikkomprometti prinċipji fundamentali. Nazzjoni jissaħħaħ meta jkun immexxi minn nisa u rġiel ta' sinsla li d-deċiżjonijiet tagħhom ikunu immexxija mis-sewwa u mhux mill-konvenjenza. Nitolbu għall-impenn imġeddet favur il-ġustizzja. Il-ġustizzja mhix biss l-infurzar korrett tal-liġijiet li hu tant meħtieġ. Hija l-isforz kontinwu biex kull persuna tingħata dak li jistħoqilha minħabba d-dinjità li għandha bħala bniedem. Soċjetà ġusta tħares lil ħaddiema, tappoġġja l-familji, tilqa' lil dawk li qed ibatu u tagħmel ħilitha biex il-progress ekonomiku jkun ta' benefiċċju għall-komunità kollha. Nitolbu wkoll għall-impenn favur l-għaqda, impenn li jitlob dialogu paċenzjuż, rispett reċiproku u sens ta' stat mod li l-ġid tan-nazzjon jitqiegħed qabel kull interess partiġjan u rivalità politika. Għandna naħdmu l-koll biex femmilna u fi klimna nuru stima kbira lil xulxin u qatt ma nużaw kliem violenti u offensiv. Nitolbu biex inkunu ħarriesa tal-ħolqien, ħarsien tal-ambjent f'pajjiżna u responsabilità u urġenza morali. Il-ħolqien huwa don li ġie għafdat f'idejna. Il-ġenerazzjonijiet futuri għandhom id-dritt li jirċievu art li tkun sabiħa, b'saħħitha u kapaċi ssostni l-ħajja. Responsabilità ambjentali titlob viżjoni fit-tul. Tisfidana biex nirreżistu it-tentazzjoni ta' qlieħ immedjat li jġib danni fit-tul u joħloq kruha fuq kruha u li nwaqfu l-qerda taħt il-libsa tal-iżvilupp. Fil-kuntest ta' dawn ir-responsabbiltajiet kollha li għandhom il-leġislaturi hemm waħda li tmiss il-pedament li fuqu jistrieħu drittijiet kollha l-oħra.
il-ħarsien tal-ħajja umana u tad-dinjità tagħha. Mingħajr rispett lejn il-ħajja umana, l-istruttura kollha tad drittijiet tal-bniedem issir fraġli. F'dan il-kuntest jisħoqlu riflessjoni profonda l-kliem li l-Papa Leon indirizza lill-Parlament Spanjol ftit ġranet ilu fit-8 ta' Ġunju ta' din is-sena. Għalhekk il-Papa: jekk il-ħajja ma tibqax titqies bħala valur fundamentali, liema futur jista' jkollhom is-soċjetajiet tagħna? Tista' tgħid li ġusta komunità li twarrab fid-dell it-tarbija li mhix imwielda lill-anzjan, lill-marid, il-min qed issofri fis-skiet jew il dawk li jiddependu kompletament fuq il-kura ta' ħaddieħor? Id-difiża tal-ħajja umana la hija kwistjoni ta' interessi partiġjani u lanqas konfessjonali, hija għan taċ-ċiviltà. Kull ħajja umana għandha tkun rikonoxxuta mħarsa mit-tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha f'kull ċirkostanza tal-eżistenza tagħha. Meta din iċ-ċertezza tiċċajpar, l-ewwel vittmi ikunu dawk l-aktar vulnerabbli u l-liġi titlef it-tifsira aktar profonda tagħha li taqdi u tħares lil kull persuna. Għalhekk il-kobor morali ta' nazzjon jidher fuq kollox fil-kapaċità tiegħu li jakkumpanja, jipproteġi u jħobb dawk il-ħajjiet li huma l-aktar fraġli. Dan huwa l-kliem tal-Papa Leon u dan il-kliem prezzjuż tal-Papa jfakkarna f'verità illi tmur lil minn kull qasma politika. Kwistjonijiet li jikkonċernaw il-ħajja u l-mewt ma jistgħux ikunu dipendenti fuq il-kunsens popolari ta' mument partikolari. Id-dinjità tal-bniedem ma ġġibx l-oriġini tagħha mill-approvazzjoni pubblika u lanqas ma tiddependi fuq l-età, is-saħħa, il-produttività jew l-utilità soċjali ta' persuna. Hija fil-qalb ta' kull ħajja umana maħluqa ġbija t'Alla. Ixini ir-razza, il-kulur tal-ġilda, il-ġeneru u reliġjon tagħha. Soċjetà tas-sew umana titkejjem mhux mill-kundità ta' dawk l-aktar qawwija, iżda mill-protezzjoni li toffri lil dawk l-aktar dgħajfa. Il-kobor ta' nazzjon ma jitqis l-ewwel mill-ġid materjali tiegħu, iżda mill-kapaċità tiegħu li jiddefendi l-vulnerabbli u lil dawk li ma jistgħux jiddefendu lilhom infushom. Għalhekk dawk li għandhom ir-responsabbiltà li jfassru liġijiet iġorru pis morali kbir. Il-liġijiet mhumiex biss strumenti ta' amministrazzjoni u ma jesprimu dak li s-soċjetà tqis bħala valur u ma jsawru l-kultura, jedukaw il-kuxjenzi u jinfluwenzaw il-ġenerazzjoni futuri. Għalhekk kull liġi għandha titkejjel mill-mistoqsija fundamentali kemm tassew tħares u tippromuovi id-dinjità tal-persuna umana. Hekk kif dan il-Parlament ġdid jibda l-ħidma tiegħu, waqt li nawguraw il-membri kollha tiegħu, nitolbu għalihom biex ikunu nies ta' fibra, immexxija mill-erf u jaħdmu biex l-integrità tirbaħ fuq il-korruzzjoni, il-verità tirbaħ fuq il-falsità, ir-rispett jirbaħ fuq il-mibeda, id-dialogu jirbaħ fuq id-diviżjoni, is-servizz jirbaħ fuq l-ambizzjoni egoista, il-konvenzjoni tirbaħ fuq il-konvenjenza. Biex il-protezzjoni tad-dinjità ta' kull ħajja umana tkun dejjem fiċ-ċentru tal-ħajja nazzjonali. Ejja Spiritu Santu dawwa l-imħuħ, naddaf l-intenzjonijiet, saħħaħ il-qlub u ġednet lil pajjiżna.
Se numu bil-wifqa ħalli nresqu it-talbit tagħna lill-Alla. Miġburin flimkien f'xirka waħda ta' mħabba, itolbu lill-Alla jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu biex il-kol flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek, iju taqda l-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Ħares lil ninsara kattoliċi li jgħixu f'Malta u Għawdex biex ikunu dejjem imqaqla mill-valuri mnebħin mill-Evanġelju ta' Kristu għal ġid ta' daw kollha li jgħixu dawn il-Gżejjer. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Għati l-erf u d-den tiegħek lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid tagħna b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Kun dejjem magħna biex f'kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu nagħtu x-xhieda tal-fidi tagħna. Ismana nitolbu mulej. Mulej Alla tagħna, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum u aħna nagħtijak għatina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax minn dajfa. Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Mulej jilqa' offerti spiritwali li bil-qima ressaqna fuq l-artal tiegħek u għati li l-qaddejja tiegħek spiritu qaddis biex il-fidi tagħhom tagħmel dawn id-don joġbuk u l-umilta tagħhom tressaqhom għandek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Inti f'kull żmien taħseb għal ħtiġijiet ta' kull bniedem u b'mod tal-aġeb iddawwa lill-mexxija tal-Knisja tiegħek għax bil-qawwa tal-Ispirtu Santu tieqaf magħha dejjem biex waqt li dejjem toqgħod għar-rieda tiegħek la tieqaf qatt titolbok fit-tiġrib u lanqas tonqos li trodlok ħajr fil-ferħ bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli u ferħ kbir infaħruk u nkantawlek. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tana Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-arus safi tagħha San Giuseppe, ma' San Ġwan Battista, protettur tagħna, l-Apostli, il-Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaru kun sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi li xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf.
سنمر بالوفقة خلي قبل الطلبة tal-aħħar nkantaw il-Veni Creator it-talba lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna intoġbok tajjixna bl-ikel tas-sema sewwa bil-ħlewwa tal-Ispirtu tiegħek fih qalbna biex dak li rċevejna issa bil-qima niksbuh għal dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Wiberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu.